L-Università ta' Malta u l-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat iffirmaw ftehim li permezz tiegħu se jitnieda l-ewwel darba kors ġdid fl-istudji dwar il-volontarjat bl-isem ta' Undergraduate Certificate Course in Volunteering Studies. Dan il-kors ta' taħriġ f'livell 5 MQF se jsir b'investiment ta' 12,000 euro mill-Gvern u se jkun mifrux fuq medda ta' sena fuq bażi part-time. Bl-ewwel lezzjonijiet jibdew f'Ottubru li ġej. Il-kors jagħti ħarsa ġenerali lejn kull min jipprattika l-volontarjat billi jagħti l-għarfien, il-ħiliet u l-valuri meħtieġa biex ikun hemm impatt aktar effettiv f'dan is-settur kruċjali. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli saħqet li dan il-kors edukattiv se jsaħħaħ l-impenn ta' min jaħdem fil-volontarjat u għandu għal qalbu s-soċjetà. Din hija weda elettorali li se tagħti l-opportunità li l-volontira f'pajjiżna jagħmlu dik il-qabża il-qudiem fejn tidħol l-akkademja u l-perkors edukattiv tagħhom, opportunità biex dawk li għandhom għal qalbhom is-settur tal-volontarjat jistgħu wkoll jidħlu għal dan il-kors universitarju li se jkun qiegħed jittella għall-ewwel darba. Fil-waqt li faħar din l-inizjattiva l-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isports, iż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Clifton Grima spjega li b'dan il-kors se tingħata l-opportunità mhux biss lill-istudenti, imma anke lil dawk kollha li jħossu li l-volontarjat u parti minn ħajjithom. L-Università ta' Malta għandha rwol importanti ħafna fis-soċjetà tagħna, rwol li għal darb'oħra illum qegħdin narawh iħalli l-frott tiegħu permezz ta' dan il-ftehim. Ftehim illi ħajorbot l-Università mas-settur tal-volontarjat. Settur illi huwa professjonali ħafna f'xogħlu u allura qegħdin nagħtu valur miżjud propju il min jibbenefika minn dan il-ftehim, ftehim li permezz tiegħu ħankun qegħdin nagħtu pjattaforma sabiex dak li jkun jagħmel id-differenza fil-ħajja tiegħu u fuq kollox fil-ħajja tal-qbija tas-soċjetà. Ir-rettur tal-Università, il-Professur Alfred Ġejvella, qal li din l-inizjattiva tenfasizza l-impenn tal-istituzzjoni biex iħeġġeġ l-ispirtu ta' servizz komunitarju u impenn ċiviku fost l-istudenti.